Il-tema għal din is-sena għal Festi tal-Indipendenza hija nirnexxu l-koll flimkien. Nirnexxu iva għaliex jeħtieġ illi nirnexxu f'kull qasam, inkluż foqsma bħal pereżempju l-ambjent, bħal l-immaniġjar ta' traffiku, imma anki nirnexxu billi jkollna politika tassew nadifa. Nirnexxu l-koll fejn mhux jiffangaw il-ftit, imma jirnexxi tassew kulħadd. U nirnexxu l-koll flimkien biex ħadd ma jibqa' lura, għaliex aħna soċjetà waħda u jeħtieġ illi nnejnu lil xulxin nirnexxu. Għaldaqstant nistiednek tipparteċipa fil-ħafna attivitajiet li ser jorganizza l-Partit Nazzjonalista matul dan ix-xahar ta' Settembru u li jilħqu l-qofol tagħhom fuq il-fosos tal-Furjana bejn is-17 u l-20 ta' Settembru.